Wara d-dikjarazzjonijiet ċokkanti tal-Prim Ministru illi ddefenda Ministru tal-Gvern tiegħu li instabet ħatja li tat kuntratt minn flus il-poplu li s-sieħeb tagħha, issa għandna wkoll konferma li l-Pulizija fetħu investigazzjoni kriminali dwar l-iskandlu ta' Justin Caruana u Daniel Bogdanovic. Fi stqarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li din l-investigazzjoni messa ilha li imbdiet minn meta ħarġu dawn il-fatti fil-mezzi tax-xandir. Dan ikompli jikkonferma kemm Robert Abela hu irresponsabbli fid-difiża tiegħu ta' Justin Caruana u saħaq li ma jistax ikollok Ministru li qed tiġi investigata mill-Pulizija. Bħala Prim Ministru komdu biha bħala Ministru tal-Edukazzjoni? Diġà weġibtek jiena nistenna. Ma jistax ikun illi aħna jew nirrispettaw il-liġi jew ma nirrispettawhiex. Bernard Grech qal li Prim Ministru tas-sew ħieles messu tallem il-bosta eżempji ta' snin li għaddew fejn ministri bdel li kraħ fuqhom tħallew fil-kariga. Dan wassal biex bata pajjiżna lillum għala daqqa kbira fir-reputazzjoni tiegħu. Għalhekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Abela għandu minnu fih ikeċċi lil Justin Caruana u jara wkoll li kull uffiċjal pubbliku involut f'dan l-iskandlu jitneħħa immedjatament. Għandu wkoll ikun assigurati li l-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika ikompli jagħmel xogħlu kif titlob is-saltna ta' dritt. Intant fl-aħħar sigħat rapporti fil-medja indipendenti konfermaw li l-Pulizija se jibdew jinvestigaw dan il-każ serjissimu li fih Bogdanovic tħallas eluf ta' euro mit-taxxi tagħna għal rapport illi lanqas biss kitebu iżda kitbuhulu.